Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Tafu x'inhu dan? Dan il-kalendarju nibdew fl-ewwel ta' Diċembru. Kuljum niftħu t-tieqa li warajja nsibu xi ħaġa. Jew xi ċokolatina, jew xi rigal xkejken. Dan il-kalendarju jgħinna naraw b'għajnejna kemm baqa' biex jasal il-Milied. Ara kemm tfadal li twieq niftaħ, jiġri nkun ftaħthom kollha. Dan il-kalendarju ħafna drabi ikollu 24 tieqa u l-aħħar waħda niftħuha lejliet il-Milied. Tafu meta jiġi l-Milied? F'sena għandna 12 xahar. Jannar, Frar, Marzu, April, Mejju, Ġunju, Lulju, Awwissu, Settembru, Ottubru, Novembru, Diċembru. Il-Milied jiġi fil-25 ta' Diċembru, l-aħħar xahar tas-sena. U l-iktar xahar li kulħadd ikun qed jistenna. L-aktar jien! Is-siġġa tal-Milied. Girlanda, Stilla, Borrini, Boċċa Blu, Boċċa Amra. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.